Il-Milied niċċelebraw fil-25 ta' Deċembru, iżda l-preparamenti għal din il-festa jibdew minn jiem jekk mhux ukoll xhur qabel. Illum aktar minn qatt qabel ma jkunx għadu daħal Deċembru li ma ngħaddux mit-toroq u ma ninnutawx il-vetrini tal-ħwienet armati u mżejna għall-festa tal-Milied. Uħud minnhom jintramaw kmieni biex iħajru lin-nies tixtri wkoll minn dan l-armar biex tkun tista' żejn id-dara. Jispikka fost it-tiżjin id-dawl li jintrama mhux biss fil-vetrini iżda wkoll fit-toroq, fit-twieqi u fil-galleriji ta' djar tagħna u anke mal-faċċata tal-knejjes. Dan id-dawl għax jikser mid-dalma tal-lejl donnu li jimla l-qalbna b'ċertu spirtu ta' ferħ. Mhumiex biss iċkejkni li jħossuhom jintlew b'dan il-ferħ e kif jaraw l-armar imdawwal tal-Milied, iżda anke l-ġenerazzjoni żagħżuha adulta u dik anzjana. Allura nistaqsi jien. X'għandu speċjali dak id-dawl biex iferraħ lil tantu tant qlub? Żgur li mhuwiex it-pet bit tiegħu li jagħmlu daqshekk speċjali? Dak li jagħti dehra isbaħ huwa allura aktar speċjali lil dan l-armal huwa s-sinifikat li hemm warajh. Li kieku ma kienx hekk, kieku ma kinux ikunu affettwati minnu daqshekk nies. Id-dawl ifakkarna fi Kristu u fi kliemu meta darba qal jien id-dawl tad-dinja. Jekk kienu dan il-veru skop li għalih jinxtel dan id-dawl kollu f'dan iż-żmien ta' festi, mela allura bir-raġuli jitqanqal fina dal-ispirtu sabiħ ta' ferħ. Jalla inħallu lil dan id-dawl li hu Kristu jirrifletti fil-qalb tagħna biex aħna wkoll nittrażmettu dan id-dawl lil ta' madwarna.